Ir-raġel li l-ħadd ġie miżmum minn nies wara li prova jisraq ħanut f'Ħażebbuġ intbagħat 2 priġunerija. Alexander Xikluna ta' 52 sena mir-Rabat għamel 2 serqiet fi ħwienet f'temp ta' jumejn imma f'dik li wettaq il-ħadd inqabad minn nies li kienu fil-viċinanzi tal-ħanut. L-akkużat ammetta l-akkużi. Fis-serqa li għamel il-ħadd Xikluna seraq mal-1,000 fi flus kontanti mill-cash register ta' ħanut f'Ħażebbuġ. Wara li seraq, l-akkużat ħarab mill-post b'numru ta' persuni ġrew warajh u rnexxilhom iżommuh sakemm waslu il-pulizija. Fl-investigazzjonijiet il-pulizija rnexxilha ssolvi serqa oħra li saret lejliet f'ħanut fir-Rabat. F'din is-serqa insterqu 50 euro. Ir-raġel ammetta l-akkużi kontrih u l-qorti qalet li l-akkużat għandu jingħata l-opportunità għal riabilitazzjoni għal viżjoni ta' droga. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Kylie Borch u Xavier Baldacchino. Id-difiża tmexxiet mill-avukat tal-għajnuna legali Christopher Kauki.